kien firmat ftejim ta' tneħija ta' tassazzjoni doppja bejn pajizna u l-Kurasaw, pajiz, pajiz gżira fil-Karibew li ju nazzjon kostituenti tar Renju tal Il-firma ta' dokument saret mill Ministru tal finanzi Malti Edward Cicluna u dak ta' Kurasaw Jose Jarmine, dan wara sentin ta' negozzjar. Fil-iftim se għal tisħih fil-kummerġ bejn iż-żewġ stati e kif li kumpaniji multinazzjonali iħarsu taxxa fiż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru tal-Finanzi Edward kruna tenna li fid-dinja tas-servizzi finanzjarji id-distanza ġeografika bejn iż-żewġ pajjiżi mhux neċessarjament in nota li pajizna l-kurasa u għandhom diversi similaritajiet fostom ir-relevanza tal-bahar, il-turizmu u servizzi finanzjarji għal-kem edin il-bot u edin fil-karribe u fil-Mediterran, il-negozjanti u għanka l kumpaniji jużaw dawn il-ċentri u importanti u għamportanti illi għanna fejn promovu il business specialment finanzjari u bejżoċ u għanka pajizi uħra. Ifte sejn fil-ġrida kontra l-evazjoni ta' tasċa, hasil ta' flus u possibilment terrorizmu. Il-Ministru ġardim min nota kif bil-ftejm firmat se jkun zgurat li informazzjoni ta' għaddi minn pajis uħor biex ikun evitat l-evazjoni tat taxxa. Ftajim li juri l-interess li żewġ pajizi jikkoperaw. Malta has a very uh, important position, the European Union Curacao has a very important position Latin American market, so that means that through cooperation between both countries we can, uh, we can join forces and make both economies grow faster.